Bil-każijiet reċenti ta' fil-provista tal-elettriku f'Malta Għawdex kollu dan l-aħħar fil-Parlament ingħatat statistika ta' kemm darban għatat dawl matul is-sena l-oħra u fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena. Bejn l-ewwel ta' Jannar 2009 u l-15 ta' April ta' din is-sena, id-dawl inqata' 1029 darba. B'kollox id-dawl dan maqtuh 3480 sija. L-inqas ħin kien ta' minuta u l-itwal kien ta' kważi 28 sija. Meta kienet iwieġeb għal domanda parlamentari tad deputat Karmelo Abela, il-Ministru tal-Finanzi, Ekonomija u l-Investiment Tonio Fenek spiega li d-dawl kellu jinqata 334 darba minħabba ħsarat, 70 darba għal switching operations u 625 darba għal xolijiet oħra. Mistoqsi l-Enna estimi ta' kemm intil-fusijat ta' xol, jow flus kull meta jinqata d-dawl, il-Ministru wieġeb li mandix Intant meta kienet iwieġeb domanda oħra parlamentari din id-darba ta' deputat Chris Ajus, il-Ministru Fenek għalli bejn il 5 ta' jannar u 27 ta' april ta' din is-sena kien hemm 206 każijiet ta' tuħ tal-elettriku. Nistoqsi dwar kemm saru il-menti mal-Lena min minħabba tuħ d dawl il-Ministru qal fl-ewwel ta tas-sena l-Lena Malta ma mal-2000 telefonata min għand il-konsumaturi biex tilmenta dwar tuħ d dawl Fost l-ilmenti kien hemm talbiet għal kumpens wara sospensjoni fid-dawl, talbiet wara ħsara minn voltaġġ qawwi u anka talba waħda partikolari għal kumpens wara li ħżin xiekel wara tuħt fid-dawl. Il-korporazzjoni Ena Malta meta terċivi talba, al talba, -talba l kumpens tinvestiga kull talba u jekk it-talba tkun ġustifikata, l-Ena Malta titlob l-irċevuti relevanti minant il-konsumatur.